Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono selmet il-memorja ta' Papa Franġisku. Fis-qarrija l-President Miriam Spiteri de Bono qalet li l-Papa Franġisku se jibqa' mfakkar għall-umiltà tiegħu, l-attenzjoni partikolari li ta' matul it-terminu tiegħu għall-foqra u l-emarġinati kif ukoll il-ħidma kontinwa għall paċi u l-konċiljazzjoni bejn il-popli. Anki l-Gvern ta' Malta sellem il-memorja ta' Papa Franġisku u tal-kondoljanzi tiegħu lill-Istat tal-Vatikan. Fis-qarrija l-Gvern qal li l-Papa Franġisku kellu rabta speċjali ma' pajjiżna wara li jagħmel żjara apostolika fl-2022. Fisser din l-okkażjoni bħala waħda sabiħa li fija il-Papa Franġisku żar il-Gżejjer Maltin u ltaqa' mal-poplu flaqat li jibqgħu mfakra fl-istorja ta' dan il-pajjiż. Fuq il-pjattaforma X, il-Prim Ministru Robert Abela rimarka l-ħidma importanti li wettaq Papa Franġisku tul il-pontifikat tiegħu. Fosthom li wassal vuċi importanti favur dawk l-aktar vulnerabbli u tella fuq l-aġenda internazzjonali numru ta' temi soċjali. Għalli l-Papa Franġisku ħadem bisħiħ favur il-paċi fi żmien ta' sfidi ġeopolitiċi u mbotta riformi notevoli fil-Knisja Kattolika. L-istess il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grek li fuq Facebook fisser li l-Papa Franġisku bħala raj tal-paċi, l-umiltà u l-ħnina. Rimarka li l-erf l-umiltà profonda u l-imħabba tiegħu messew il-qlub ta' bosta inkluż tal-Maltin. L-Speaker tal-Parlament Malti Anġlu Farrugia qal li l-Papa Franġisku jibqa' mfakkar bħala mexxej spiritwali dinji. Fis-qarrija l-Speaker Farrugia qal li fil-Papa Franġisku kienet tispikka l-umiltà, il-modrija u l-impenn favur il-ġustizzja, il-paċi u d-dinjità tal-popli. Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola qalet li d-dinja tilfet raġel li bil-modrija, imħabba u kuraġġ ippersonifika it-tama. Qalet li d-bissima tiegħu messet il-qlub tan-nies kollha madwar id-dinja u l-fatt li kien jitkellem ma' kulħadd se jħalli l-marka fuq diversi ħajjiet. Il-Partit Laburista, il-Partit Nazzjonalista u l-Partit ADPD selmu l-memorja tal-Papa Franġisku. Il-Partit Laburista qal li jibqgħu jiddistingwu lil Papa Franġisku il-ħidma fiskiet mal-aktar persuni vulnerabbli, l-għaqda u dialogu li baqa' jisħaq dwarhom sal-aħħar ta' mewtu u riformi fil-Knisja Kattolika Rumana biex tkun iktar inklusiva. Il-Partit Nazzjonalista qal li wera li d-dinja kif qalbna għandha tkun miftuħa għal kulħadd, speċjalment għal vulnerabbli u l-imwarba. Anke l-Partit ADPD kiteb li l-Papa Franġisku jibqa' ispirazzjoni għal ħafna f'dinja mimlija mibeda u erda. Fis-qarrija chairperson ta' ADPD Sandra Gawci qalet li se jibqa' mfakkar l-aktar għax kien Papa tan-nies, tal-fqar, tal-ġustizzja soċjali u l-ġustizzja ekoloġika.